Perhaps we need some outside universal threat to make us recognize this common bound. I occasionally think how quickly our differences worldwide would vanish if we were facing an alien threat from outside this world. Nilqakom għal din l-investigazzjoni tal-lum. L-investigazzjoni tal-lum ħatkun differenza, ħanitkellmu fuq l-allegoriji. Tul iż-żmien sibna diversi kotba bistejjer li jkollhom sinifikat ieħor imma titgħallem minnhom. Biex immorru lura fil-passat, fi żmien il-Griegi kienet inkitbet l-istorja ta' Hercules. L-istorja ta' Hercules titratta dwar raġel b'saħħtu li kien it-tifel ta' Zeus, it-tifel ta' Alla, u li għażel li jgħix ħajja fejn ikun iċċelinġjat. Tul iż-żmien insibu ktieb ieħor importanti imma li jtihom lok diretti. Għadu japplika sallum il-ġurnata fejn tista' tużah għal kuljum. Il-ktieb jismu The Art of War, miktub minn Sun Tzu. Issa, il-ktieb li ħnifukaw fuq llum huwa l-ktieb ta' Pinocchio. Pinocchio huwa t-tieni l-iktar ktieb mibjuħ fid-dinja u huwa t-tieni l-iktar ktieb li ġie translated. Inkiteb minn Carlo Collodi, tul l-istorja kien hemm diversi ostakli fosthom ġie frodat kif ukoll biex jattixtulu kien jikdeb u jqbillu mnieħru, imma daw kollha għandhom sinifikati li ħanesplorawhom flimkien. Mela, il-kelma Pinocchio. Il-kelma Pinocchio rridu naqsmuha fit-tnejn. Pine, occhio. Pineal, occhio. Diter daj, jiġifieri il-pineal gland. Il-pineal gland hija l-iktar organu primittiv li nsibu fil-ġisem tal-bniedem. Insibu f'diversi annimali kważi kollha. Huwa organu importanti għal bniedem li jipproduċi 30 mg ta' melatonin. Melatonin iservi biex il-bniedem jistrieħ jorqod. Il-pineal gland hija responsabbli għal produzzjoni ta' DMT fil-ġisem. Id-DMT issiba f'kollox kważi. Din il-glandola sservi wkoll kultant biex issir kreattiv. Dal-aħħar bdejt nara fuq podcast li hemm assunzjonijiet li meta xi ħadd ikun artistiku ikollu l-pineal gland xi ħarira ikbar, xi persentaġġ żgħir. Fejn fosthom il-bniedem ikun iktar kreattiv u joħloq ħafna affarijiet differenti. Fattur ieħor fejn Dr. Gary Nolan beda jitkellem fuqu li nies li jkunu esperjenzaw xi tip ta' fenomenu sija paranormal jew UFO encounter, dawn ikollhom il-pineal gland ħarira ikbar ukoll. Dawk li għandhom dem rari jaf ikollhom il-pineal gland xi ħarir ikbar, eżin l-RH u l-O negative. Għax huwa dem primittiv u li jmur lura ħafna u rari. Din l-istorja mhux li tisimgħu is-soltu, din l-istorja meħuda mill-oriġinali. Fl-istorja l-oriġinali nsibu li l-ġar ta' Ġappetto sab biċċa njama titkellem. Mara Ġappetto ħabbatlu u qallu biċċa njama titkellem. Ġappetto mar jara din l-injama u f'moħħu ħaseb li jagħmel marjonett u jibda jdur bih biex jaqla l-flus. Ġappetto ġab il-injama u beda jnaqqaxa biex jifforma lil Pinocchio. Kif iffurmalu saqajh, Pinocchio telaq jiġri għax ħaseb li waqt li kienet jiffurmah kien qed isawtu. Waqt li kienet jiġri, Pinocchio ntaqa' ma' pulizija u l-pulizija qallu li Ġappetto beda jsawtu. Il-pulizija arresta lil Ġappetto u wara Pinocchio telaq lejn id-dar. Qabdu l-ġuħ, mar iħabbat il-ġar beża mill-apparenza ta' Pinocchio u mbagħad qabditu x-xita l-Pinocchio u reġa' mar id-dar ta' Ġappetto. Kien hemm werżieq jitkellem u Pinocchio biex jiċċajta waddablu l-martell u qatlu lill-werżieq. Il-werżieq kellu 50 sena. Biex jinxef Pinocchio qabbat in-nar u tafa' saqajh fin-nar. Filgħodu qam Pinocchio u saqajh kienu maħruqin. Wara li ħareġ mill-ħabs, Ġappetto reġa' ħadimlu saqajh u Pinocchio kien aċċetta li jmur l-iskola bħala thank you. L-ewwel parti tal-istorja tissimbolizza meta tfal ikunu għadhom żgħar, ikunu adolescenti u ma jibdewx il-ġenituri tagħhom u ma jkunux jmorru l-iskola. Il-biċċa ta' fejn il-werżieq miet juri ta' meta t-tfal jagħmlu l-affarijiet ta' bla ħsieb u meta jiġri xi ħaġa ħażina biċċaj tal-idejn jitalmu għax ibikki l-għajnejn. It-tieni parti ta' din l-istorja. Ġappetto kienu l-unika kot u kien biegħu biex jixxi ktieb lil Pinocchio biex ikun jista' jmur l-iskola. Pinocchio filgħodu qabad triqtu lejn l-iskola, waqt li kien sejjer l-iskola kien hemm ċirku marjonett. Dan Pinocchio beħħ il-ktieb biex jixxi ticket għal dax-show u kif kien qiegħed fil-folla il-marjonetti l-oħrajn fuq il-park tal-injam bħalu għarfuh. Ġara li n-nies iddew jiddejqu u telqu.
Sitt ċirku ir-rabja u rrid jużah bħala njam biex isajjer. Pinocchio beda jgħidu li kienu fqar u ma kellhomx flus, sitt ċirku tħassru u taħ 5 biċċi deb u ħallih jitlaq. Dil-parti tal-istorja torina xi ħadd ikun idejja in-nies u jaħfrulu u mhux talli jaħfrulu, talli jgħinuh u flok inħallsu aħna l-emilna jippruvaw jgħinuna u jaħfrulna u jkunu ġenerużi. Dik lezzjoni oħra li Pinocchio matul din l-istorja ħajjinsija. It-tielet parti tal-istorja insibu li Pinocchio kien sejjer lura d-dar biex jagħti d-debb lil Ġappetto u kif kien sejjer lura lejn id-dar intaqa' ma' Qattus u Volpi. Il-Qattus kien ta' parsi għami u l-Volpi kien ta' parsi mutu. F'din l-istorja jana twila qasru aħna fejn dal-Qattus u l-Volpi jippruvaw jitnejku u jiffrudaw lil Pinocchio biex jaħdulu d-debb. Ġara li daw trikjawh għalulu li id-debb jekk tiżiraw ġo dil-għalqa ħajitla jinbet u jkollu iżjed debb. Daw tmejlu bih insomma u libsu ta' ħallelin qabżu fuqu kif qabżu fuqu Pinocchio bela 5 biċċi debb u iddeċidew li jalquh. Ovvjament peress li Pinocchio kien tal-inja ma setawx jalquh, allura dam ħafna. Iddejqu l-Volpi u l-Qattus u telqu lem. Wara kien hemm dil-fjeri b'xara blu fejn rat il-Pinocchio u marret għall-għajnuna tiegħu. Ġabet xi tobba ma li jidher ma kienux tobba u wara ftit ġi l-ispirtu tal-Grillu li kien qatel Pinocchio u qalla li kien għadu ħaj u użat il-mediċini u l-affarijiet biex tqajmu lura. Hekk kif Pinocchio ingħata opportunità oħra biex taraw kemm il-bniedem kollu opportunitajiet f'ħajtu u dejjem jerġa' jagħmel l-istess ball. Dan maru żara daw il-5 biċċi debb ġo dil-għalqa li semmewlu l-Qattus u l-Volpi u l-Qattus u l-Volpi ħadu d-debb. Ħanaqbżu biċċ-oħra mill-istorja fej Ġappetto kien qabad it-triq biex ifittex lil Pinocchio u kien għamel dajsa għax Pinocchio kien qiegħed fuq xi gżira u waqt li kien sejjer kien hemm dil-balena u belet il-Ġappetto. Pinocchio spiċċa ġo dil-balena wkoll fejn irnexxielu jsalva lil Ġappetto u wara rritornaw lura flimkien. Peress li ura kuraġġ kbir, Pinocchio ma kienx baqa' egoist u ridet tagħmillu l-aħħar test il-fjeri. Fej batet lil Bebbuxu u l-Bebbuxu qal lil Pinocchio li l-fjeri ma tiflaħx u għandha bżonn il-flus għat-tabib. Pinocchio qabad il-flus tagħhom lil Bebbuxu u wara mar jorqod u ħolom li kien hemm il-fjeri qiegħda ħdejh jitkellmu. Kif qam filgħodu sab ġismu tal-laħan flok tal-injam u sab coach di tal-missieru Ġappetto. Il-moral ta' dan l-istorja huwa li inti tiftaħ it-terdaj meta tkun matur, meta tkun umli, tirrispetta l-ħadd ieħor u ma tagħmilx ħsara. Din l-investigazzjoni tal-lum iddeċidejna nitfawha qabel il-podcast ta' Kevin Falzon fejn miegħu ħaniddiskutu il-Bibja u l-allegorija tal-Bibja. Nirringrazzjakom u għalli jmiss.